Meta jiftaħ il-ħab speċjalizzat għal vittmi tal-vjolenza domestika f'Santa Luċija, il-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali se timpjega 14 il-risk assessor biex dejjem ikun hemm xi ħadd mis-settur soċjali 24 siegħa kuljum biex jevalwa dawn il-każi. Ħabbar dan il-Kap Eżekuttiv tal-FSWS Alfred Grixti waqt li kienet jindirizza konferenza li saret għas-sitt sena konsekuttiva biex tiddiskuti din il-pjaga soċjali bit-tema Break the Cycle, Be the Change. Mal-mikrofonu ta' One News Grixti spjegalna aktar dwar il-ħsieb wara dawn il-ħabs speċjalizzati. L-ambjent tal-assa mhux l-aħjar ambjent fejn vittma ġeneralment tkun mara titkellem dwar minn xiex tkun għaddejja. Allura l-idea li jkun hemm post akkoljenti li huwa user friendly, victim friendly, din hija xi ħaġa li tibni relazzjoni mal-vittma u mbagħad twassala biex tiftaħ qalba. Huwa kompla jispjega kif dawn il-ħabs se titħaddem sistema ġdida li tanalizza r-riski li hija differenti mis-sistema li kienet tintuża sa issa. Fil-fatt din l-odda ġdida ġiet żviluppata fl-Amerika u tintuża f'diversi pajjiżi Ewropej. Bħalissa qegħdin nagħmlu dak li ngħidulu it-trialing, jiġifieri qegħdin nużaw iż-żewġ risk assessments f'daqqa biex naraw kif jaħdem il-risk assessment tool il-ġdid id-danger assessment u kif inqablu r-riżultati tiegħu m'għaddex biex inkunu nafu wkoll kif nagħmlu l-aħjar użu minnu. Dan imur id-fit mal-ħidma kontinwa li ssir mill-FSWS biex tkun aġġornata mal-aħħar sistemi li jkunu qed jintużaw f'dan is-settur. Fil-konferenza ġie spjegat kif il-waqt li fl-2014 l-FSWS kienet tħaddem 23 professjonist fil-qasam tal-vjolenza domestika, illum dawn il-ħaddiema jgħoddu għal 55. Bl-istess mod il-budget għal din it-taqsima żdied b'aktar minn 270% tul l-aħħar deċenju. Colette Farrugia Bennett, manager tas servizzi fih dan din it-taqsima, spjegat kif l-FSWS toffri għajnuna mhux biss għall-vittmi imma anki għall-aggressuri u fil-fatt il-konferenza ffukat fuq dawn tal-aħħar għaliex jistgħu jintużaw biex iwaqfu ċ-ċiklu tal-abbuż. Il-programm jiffoka fuq il-bidla, ir-rispett u anke il-punt li wieħed jieħu responsabilta tal-imġiba tiegħu u tar-rabja li jista' jkun qed jesperjenza fir-rigward tal-relazzjoni tiegħu. Fakret li l-vittmi tal-vjolenza domestika mhumiex biss nisa, tant li l-fondazzjoni saret tiltaqa' ma' ħafna każi fejn il-ġenituri jispiċċaw vittmi ta' uliedhom. Ħafna drabi jkun hemm diffikultajiet oħrajn li jkunu konnessi ma' dik l-istorja, jista' jkunu wkoll diffikultajiet fil-żagħżugħ immanka jew żagħżugħa immanka fil-familja, però jingħata l-għajnuna direttament li żagħżugħ jew żagħżugħa u anke mal-familja għaliex importanti li s-sistema kollha tkun qed tirċievi l-għajnuna u l-bidla ssir fis-sistema kollha. Indirizzaw il-konferenza il-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon u s-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg li tnejn saħħu li l-ebda tip ta' vjolenza mi aċċettabbli u tennew l-impenn tal-Gvern li jkompli jeduka u jieħu l-miżuri li hemm bżonn biex jipproteġi lil vittmi u jgħin lil min iwettaq l-abbuż.